u forsi wkoll fil-fond ta' qalbu kien telef kull fidi f'Alla. Imma l-profeta jwieġbu jgħidlu imma int mhux ħadd titlob. Imma l-mulejja tjulek is-sinjal. Ara u x'hekk qed jgħidlu. Jgħidlu l-profeta isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lil bnedmejn biex issa tkiddu l-Alla tiegħi, għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess arawha, ix-xebba ssirhom u jkollha iben u ssemmih Emanuel. Mela il-profeta qed jgħidu li martu li ma kellix tfal u allura s-saltna kien qed tiġi medda għax m'għandix futur ukoll, jiġifieri l-għadu kien doppju m'hemmx futur għas-saltna u l-edewwa. Issa martu kien se jkollha tarbija. Però bħal kull profezija żisħuti fit-Testament il-Qadim, kull profezija sseħħ darbtejn. Isseħħ darba fil-viċin, żmien viċin. Però sseħħ fil-milja tagħha fi Kristu eżisħuti. Isseħħ fil-milja tagħha fi Kristu. U għalhekk din hija l-profezija li qiegħda tħabbar lid-dinja ħanejdu hekk li Marija kellha tkun il-magħżula minn Alla biex tagħti lid-dinja lis-Salvatur. Kien mument li ħadd ma kien jaf bih x'qed jiġri f'dik id-dar xkejkna f'qira ta' Nażaret, ħadd ma kien jaf. Però kien qed isseħħ l-ikbar ġrajja fl-istorja tal-umanità eżisħuti ta' l-ikbar ġrajja mhix ċajta. Alla jsir wieħed minnha. Din il-ġrajja fl-importanza tagħha aħna ma nistgħux nieħuha kollha kemm hi. Jekk tkun ħassiefer u ħadd tkun ħatmur f'pajjiż li lingwa ma tafiex, tipprova titgħallem xi kelma mhux hekk biex tkun tista' tikkomunika. Alla ried jikkomunika magħna, mhux tgħallem il-lingwa tagħna, sar wieħed minnha. Alla ried jgħallimna t-triq il-waħda l-vera. Il-koll nafu li nistgħu naqbdu triq żbaljata fil-ħajja u l-koll qbadnija xi darba. Il-koll li għedna ħafna drabi tad-dinja ma jimlilekx qalbek. Però l-bniedem ma kienx jaf x'jimlielu qalbu. U Alla ried isir wieħed minnha biex ikun jista' jgħallimna bi kliemna fejn jittriq il-waħda l-vera u li minnu ma triqat l-oħra li jagħtu bis-sat telfien. Alla ried fuq kollox eżisħuti kif qegħdin nirriflettu f'da żmien tar-Randan jerfa' fuqu id-dnub tagħna, jerfa' fuq il-mart tagħna, jieħu fuq il-mewt li kienet tisħoq lilna biex jibdilhom eżisħuti u minn saħta iġibhom u xekk id-dnub jikkanċellah fuq is-salib u d-batija u l-mewt tagħna jibdilha minn saħta iġiba barka eżisħuti iva. Għax anke l-mewt issir barka għax minn temma fix-xejn issir il-bniedem jingħaqad mal-Alla għal dejjem, ikun mal-Alla għal dejjem. U għalhekk illum tassew għandna x'ngħidu grazzi lill-Mulej u grazzi lill-Ommu Marija, dik il-marra li tgħidlu iva lill-Mulej. U l-Mulej illum ukoll qed isejjaħ lilna eżisħuti ta'. Jekk aħna nkunu kontenti biss li nisimgħu u nieqfu hemm, allura l-fidi tagħna m'għandix futur. Imma jekk kull wieħed u waħda minna bħal Marija lill-Mulej u xekk jifhem, jitlob u jaraf x'inhi rida Alla għalih u wettaqa jgħidlu hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek, allura eżisħuti il-fidi tagħna għandha futur, mhux għalina biss imma anke għall-ġenerazzjoni futura. Walek inħeġġiġkom hekk kieku kull filgħodu malli nqumu ngħiduha dit talba sabiħa. Hawn jien Mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Mulej urini xi trid minni llum, tini l-kuraġġ u l-qawwa li nwettqu b'ġenerożità. Issa sejrin ngħidu l-kredu l-kelmiet wara l-kelmiet ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġnu sar bniedem ħanieqfu ftit, ninżlu arku btejna u naduraw dal-misteru ta' Alla magħmul bniedem għalina. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna
u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġnej u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben u li meqjum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika u apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżis, Alla wetta il-wedi tiegħu lil profeti meta bat lill-Ibnu Ġesu bħala l-Immanuel, Alla magħna. Nitolbu biex bħal Marija, il-Verġni f'qajra ta' Nazaret, aħna wkoll nilqgħu il-kelma li saret bniedem fil-ġuf safi tagħha. Ngħidu għalhekk flimkien mulej sawwa fuqna il-kotra tal-grazzja tiegħek. Mulej sawwa fuqna il-kotra tal-grazzji tiegħek. Għall-Knisja biex fija ma tonqos qatt il-fidi fil-misteru tal-inkarnazzjoni li jġeddet kull jum fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija nitolbu mulej sawwa fuqna il-kotra tal-grazzja tiegħek għal poplu Ludi li lilu saru l-wedijiet messjaniċi biex jasal u wkoll li jilqa' lil Ġesu bħala l-Messija mwiet lil David u lil nislu. Nitolbu mulej sawwa fuqna il-kotra tal-grazzja tiegħek għall-ommijiet biex jilqgħu bil-ferħ id-don tal-ħajja kif laqietu Marija, il-Verġni Safja ta' Nazaret. Nitolbu mulej sawwa fuqna il-kotra tal-grazzja tiegħek għalina biex inkunu nies ta' fidi fejk li ma tonqos mill-wedi tiegħek biex tkun Alla magħna. Nitolbu mulej sawwa fuqna il-kotra tal-grazzja tiegħek. Nitolbu mod speċjali eżis ħuti biex aħna jkollna hekk il-karattru jixbaħ il ta' Marija, nkunu għom li bħala għax Alla għalhekk għażilha, għax kienet mara umli, kienet mara li tfittex li tħobb, kienet mara li tinteressa ruħha fl-oħrajn u nistgħu nibqgħu sejrin. Nitolbu l-mulej jagħtina l-grazzja li aħna nsiru nixbħuha, nagħmlu ħelitna ħansiru nixbħuha biex hekk tabilħaq il-kelma tal-Alla tkun tista' tagħmmar fina. Nitolbu għal paċi fl-Ukrajina eżis ħuti u f'postijiet oħra fejn hemm il-gwerra. Nitolbu il-mulej jaħlisna mill-pandemija, nitolbu l-mulej jagħtina x-xita f'dan iż-żmien importanti ħafna għax-xita. U fi skitt ta' qalbna kull wieħed u waħda minna kemm aħna hawnhekk fis-santwarju, kemm intom eżis ħutna li qegħdin issegwu dil-quddiesa mill-qrib jew mill-bogħod, ninaqdu f'talba waħda lill-Missier tagħna tas-sema, il-Missier li tant iħobbna, li żgur jisma'na, u l-prova hija il-festa tal-lum li tagħna saħansitra lill-Ibnu stess. Fiskiet nofru t-talba personali tagħna. U Alla, il-verb tiegħek magħmul bniedem bħalna fil-ġuf ta' Marija Verġnej, offra ġismu bħal offerta li toġbok għas-salvazzjoni tagħna, għati lill-Knisja tiegħek li titgħajjex bl-Ispiritu Qaddis tiegħek, ħalli fuq l-eżempju ta' Marija tilqa' il-kelma tal-ħajja u ssir għaddejja umli tar-rieda tiegħek bi Kristu Siedna.
Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jobitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u imbit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmejn. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jobitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżunitej u id-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, ilqa l-offerta tal-Knisja tiegħek biex ili tara fl-ewwel bidu tagħha fit-tnissejl ta' ibnek il-waħdien bħala bniedem tiċċelebra f'dan il-jum solenni il-misteru tiegħu bi Kristu siedna. Il-Mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew Mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Li biex jitwielet fostna u għalina l-bnedmejn. Il-Verġnu Marija laqet bil-qalb it-tħabbira li jintbattila mis-sema u nislitu bl-imħabba fil-ġuf tagħha bla teba, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li xeħet id-del tiegħu fuqha. Hekk seħħu tassew il-wedijiet li inti għamilt lill-Ulied Iżrael u d-dinja ħasset li baġib li ma bħalu ix-xewqa tal-ġnus kienet waslet biex tintemm. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek fl-imkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Missier ħanejn, miċċokun tagħna nitolbuk, bibnek Ġesu Kristu siedna, ilqa u bierek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna noffruhomlok l-ewwel nett għal Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija sliem, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-isfijiet kollha li jħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar Mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawk kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek għalihom aħna noffrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħ bejn mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba. Inġeddu bil-qima t-tifkira is-solennità tal-glorjuża dejjem Verġnu Marija Omm Alla u Siedna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu u Andrea u tal-qaddisin tiegħek kollha għal merti u t-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna.
Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem. Eħlisna mit-telfin ta' dejjem u żommna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Bierek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Siedna Ġesu Kristu. U għaw il-lejl qabel ma bata ħal ħobs fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu. Refa' għajnejh lejn is-sema lej kalla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, bierek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u imbierka tiegħu. Reġa' radd il-ħajr bierek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, salvana jent, o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejna. Għalhekk mulej, aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema. Noffru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddejs tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tieba u sliem, il-qaħħom bħalma għoġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li joffrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs, vittma bla teba. Fiċċju kontan nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna il-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-sliem, ma speċjali llum qegħdin nitolbu għal oħtina Mari Bonello. Ħenna għalihom mulej, wagħti lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena, id-dawl u s-sliem. Lilna wkoll midin bejn qaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisejn apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Siedna. Bih mulej, indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timliħ bil-ħajja, tbierku u tqassmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew eżisħuti nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum
aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħhom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubit tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Id-demm ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. Neżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min dawk stess sofrejt, il-laqtu tal-ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mitu jirixu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li bis, leħnin għolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umiltà, min daw stess sofrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu jirxu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li bis, leħnin għolli lejk, Ġesu irrit il-qimek.
O Gesù tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha, għal dnubieti wiskefrin. Henna li, ja henna lina, o Gesù, skur għadman zini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Twissijtek kolla mħabba, bahar diħa ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis pal-kiku, ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna lina, o Gesù, skur għadman zini, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Eżisħut il-lejla, il-Papa fil-5 sejjer jikkonsagra l-Russja u l-Ukrajina l-qalb la Teba ta' Marija u teħeġġeġ li s-santwarji tal-Madonna jinaqdu miegħu. Hawnhekk f'dan is-santwarju se jkun hawn l-isqof ta' Anton li jingħaqad ovvjament mal-Papa u mal-isfijiet kollha tad-dinja f'din it-talba mħeġġa lill-Alla għal paċi fid-dinja. Inħeġġu dawk kollha li jixtiequ jingħaqdu magħna jkunu hawnhekk f'das-santwarju fil-5. Ejjew issa ngħidu t-talba biex iż-żjara tal-Papa Franġisku fostna tħalli ħafna frott mixtieq. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Amen nitolbuk li ż-żjara tal-Papa Franġisku fostna kun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu b'imħabbtek u fl-ispiritu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxejn fis-sema. Inti li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fil-verità tal-misteri tiegħek, aħna nemnu li jibnek imnissel minn Marija Verġnej u tassew Alla u bniedem. Għatina li bil-qawwa tal-qawmin tiegħu mill-imwiet li bih ħadna s-salvazzjoni ikun jistħoqilna naslu fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Nixtieqilkom il-koll il-ġurnata tajba. Madonna ta' pienu metana l-malti, għafdalek ġenana, għaxineti il-qana. Madonna ta' pienu u d-dimek herqana, ġenana nitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana.